Il-lejla il-Partit Nazzjonalista jibda jlaqqa l-Kunsill Ġenerali f'mument storiku mill-aktar importanti li fih se jiddiskutu u jaġġorna l-istatut tiegħu. Permezz ta' dan il-Kunsill Ġenerali il-Partit Nazzjonalista mhux biss jkun qiegħed jaġġorna l-mod kif qed jaħdem u jiffunzjona, iżda jkun qiegħed jagħmel qabża lejn dak li s-soċjetà tistenna minnu fi żminijiet tal-lum. Il-Kunsill Ġenerali se jkun qiegħed jitlaqqa wara proċess ta' konsultazzjoni, diskussjoni u dialogu ma' dawk kollha li għandhom għal qalbhom il-ġid tal-Partit Nazzjonalista, kemm dawk li huma diġà fl-istrutturi tiegħu u anke ma' dawk li huma barra l-partit. Dan il-proċess tmexxa mill-Luis Gallia fuq inkarigu li kien tah il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Dan huwa Kunsill Ġenerali Storiku fejn il-partiċipazzjoni hija ferm importanti ħalli ssir din il-qabża ta' kwalità li għandha twassal biex il-Partit Nazzjonalista ikun jirrifletti dak li għaddejja minnu s-soċjetà Maltija. Il-Kunsill Ġenerali jala il-ħadd li ġej bid-diskors tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija.